Il-ħajja hija kwistjoni ta' iswed jew abjad. Dan hu l-messaġġ wara l-emblema l-ġdida tat-tim tal-futbol Juventus li spiċċat tingħata spazju mhux biss fl-aħbarijiet sportivi, iżda wkoll f'dawk li rrappurtaw dwar id-disinn u n-negozju. Bl-ewwel ittra tal-isem Juventus miktuba bl-abjad fuq sfond iswed, id-dera l-ġdida tat-tim Taljan hija waħda li ħolqot reazzjoni qawwija. Filwaqt li hemm min qed jifhem li dan hu ħsieb ta' tim li fl-Italja tiħallil ħafna warajh mhux biss fil-ground, iżda barra minnu, oħrajn huma xi ftit nostalġiċi. Jippreferu l-arma l-antika dik biż-żebra fuqha. L-antika aħna konna drajna, issa l-ġdida sabiħa. Din se tkun il-ġdida, ġifieri Għax ma tantx nifhem fil-futbol. Imma lim tippreferi l-ewwel waħda ġifieri? Jiena drajt biha hu. Lim tippreferi? Di naħseb il-ġdida. Il-ġdida. La x'tara għalek isbaħ mill-oħra. Mhux għax isbaħ aktar moderna. L-antika dejjem isbaħ. Disa tkun il-ġdida ma taħdeha. Imma jkun qadi jkun Taljan. Jien mhux mat-Taljan imma jkun qadi. Limt l-iktar li toġbok tal-Juventus? Il-normali, oriġinali. Issa dik se tkun qed tinbidel però. Naf, smajt. Jien romanist però. U tippreferi li jħallu l-istess waħda ta' qabel? Iva, hekk naħseb, għax hemm is-simbolu oriġinali. Hija wis sempliċi l-oħra u l-ewwel waħda l-antika jisek għandek id-dettall tat-tim tagħhom, għandek il-logo biss għandek l-uniformi tagħhom. L-oħra just plain colors, m'għandekx id-dettall tat-tim tagħhom. Hemm min l-arma l-ġdida toġbox il-Juventus ma tantx inżlulu u jemmen li l-arma l-ġdida qed toffrilu opportunità jaddihom xi ftit biżmien. Ifhem jiena bħala interist, id-jokes li ħloqna fuq l-arma l-ġdida tal-Juve, jiddispjaċini. I mean, tamluwix la ġemba għax tiġi tad-daħ. Iżda bħal dejjem issib min il-lealtà lejn it-tim tisboq kull opinjoni. La d-deċiżjoni tieħdet wieħed jimxi magħha. Il-Juventus, x'taħseb dwar l-arma l-antika u ġdida? L-antika aktar aħjaru. Ma tindara wkoll ta' ġifieri. Ibba jkolli nagħmilha tatu nagħmilha wkoll. Ġifieri inti għandek tatu tal-Juventus? Nistgħu narawha. Issa x'ħat tagħmel issa jkollok tibdilha ġifieri? Nagħmel l-oħra biex jiġu Pariġġ. Ġifieri fuq l-antika u fuq l-oħra ġdida? Fuq in-naħa l-oħra.